L-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Anġlu Farrugia tal-merħba tiegħu lill-membri parlamentari l-ġodda taż-żewġ naħat tal-Kamra, spikkat il-preżenza tan-nisa parlamentari l-ġodda li f'din il-leġislatura komplew jiżdiedu fin-numru. L-Speaker ippreżenta koppja mhux uffiċjali tal-emendi tar-regolamenti tal-Kamra. Ma' ġenbu preżenti kien hemm id-deputat mix-Xejn Laburista Louise Grech u l-Aġent Speaker Censu Gallia, flimkien ma' żewġ whips tal-Kamra Carmelo Abela għall-Partit Laburista u David Agius għall-Partit Nazzjonalista. Censu Gallia spjega li meta l-Speaker jagħti ruling l-ebda membru parlamentari ma jista' jieħu passi kontra. Din hi mibnija fuq dak li jiġri fil-House of Commons. Issemmit ukoll l-importanza tal-kumitati fejn isir l-iktar xogħol fil-Parlament. Min-naħa tiegħu l-Speaker tal-Parlament Anġlu Farrugia esprima x-xewqa li kull meta titlaq delegazzjoni Maltija barra l-pajjiż kemm jista' jkun għandu jkun hemm il-parteċipazzjoni ta' membru parlamentari ġdid biex bekk dawn jakkwistaw esperjenza. L-Speaker żied jgħid li l-Parlament huwa l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż u għandu jkun hemm korrettezza fil-lingwaġġ tal-membri parlamentari kif ukoll jinġib rispett reċiproku lejn sħabhom fil-Kamra.